ħabbar investiment ta' 7,500,000 euro mis-settur privat, lokali u barrani li permezz tiegħu se tinbena jott marina u ħajja ġdida liż-żona ta' Samezon u naħat ta' Marsamxett. Il-moħħ wara dan il-proġett infassal wara diversi studji minn Transport Malta huwa konsorzju magħmul minn kumpanija Taljana bl-isem ta' Azimut Benetti u kumpaniji lokali. Il-kumpanija Taljana, l-operatur ewlieni ta' dan il-proġett, hija fost l-aqwa fid-dinja fl-industrija tal-jottijiet. Fil-fatt tmexxi diversi jott marina oħrajn fl-Ewropa fosthom Varazze, Viareggio, Livorno u anke Mosca. Il-jott marina f'Samezon se jkollha l-potenzjal li tilqa' fih dana mijiet ta' jottijiet li daqs tagħhom se jkunu qed ivarjaw minn 10 sa 20 metru ta' tul. Filwaqt li fis-sajf se tilqa' fil-periferija tagħha jottijiet ta' 50 metru. Se jittieħdu wkoll miżuri stretti ta' sigurtà, fosthom bl-installazzjoni ta' sistemi differenti ta' breakwaters, dan biex jipproteġu l-marina f'każ ta' maltemp. Meta kien iffirmat il-ftehim brabta ma' dan il-proġett tkellem il-Prim Ministru Joseph Muscat illi diskriva din il-jott marina bħala waħda avvanzata għaż-żminijiet tal-lum. Dan se tkun fost l-ewwel fl-Ewropa li tinkludi sistemi li jnattfu l-ilma baħar minn ħmiġ tad-dajjes u tal-madwar. Wasaħaq kif il-Gvern jaf il-potenzjal li għandhom l-ibħra tagħna u m'għandu l-ebda intenzjoni li jnaqqas ir-ritmu li qabad biex ikompli jagħmel il-Malta ċentru internazzjonali ta' eċċellenza marittima fil-Mediterran. Paolo Vitelli, il-mexxej tal-kumpanija Taljana, iddeskriva lill-Prim Ministru Malti bħala bniedem ta' viżjoni b'mentalità li jrid jara lil dan il-pajjiż jikber u jimxi il qudiem. Tkellem ukoll il-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi li elenka kif dan il-jott marina se jkun pass il qudiem biex il-bandiera Maltija f'dan is-settur tibqa' waħda mill-aqwa fil-Mediterran, kif ukoll opportunità biex jinħolqu aktar postijiet tax-xogħol.